Pajjiżna ffirma l-Konvenzjoni tal-Kunsill tal-Ewropa għal koproduzzjoni ċinematografika. Iffirmar li seħħ nhar it-tnejn f'Rotterdam mill-Ministru Edward Zammit-Lewis u fil-preżenza tal-Kummissarju għall-Films Engelbert Grech li kienu preżenti għas-46 edizzjoni tal-Film Festival ta' Rotterdam. B'dan l-iffirmar f'pajjiżna mistennija jinħolqu iktar opportunitajiet għal films indiġeni. Dan għax din il-konvenzjoni tħeġġeġ koproduzzjonijiet ta' films bejn għadd ta' pajjiżi anke għax taqqat l-istess pajjiżi f'politika legali komuni. Għalhekk dan se jfisser iktar produzzjonijiet ta' kwalità u fl-aħħar mill-aħħar hija kwistjoni ta' ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità fis-settur. Malta kienet mal-ewwel grupp ta' pajjiżi li ffirmaw dan it-trattat kif spjegalna l-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit-Lewis. Iffirmajna dan it-trattat mill-ewwel għaliex jagħti żbok lill-industrija Maltija tal-film illi tkun tista' tikkopera iktar ma' pajjiżi Ewropej u anke barra mill-Ewropa ma ninsewx li aħna iffirmajna co-production agreements pereżempju ma' pajjiżi bħaċ-Ċina u jtihom ukoll dak il-finanzjament tant importanti biex ikunu jistgħu jagħmlu produzzjonijiet ta' kwalità. Żied jgħid li fid-dawl ta' spejjeż għoljin għall-produzzjoni, trattati u ftehimiet bħal dan huma essenzjali.